Il-Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ser jibqa' mfakkar bħala dak il-gvern li falla l-linja nazzjonali ta' Malta, l-Air Malta. Dik li darba kienet l-unur tan-nazzjon. Iżda llum dan kollu sfaxxa grazzi għal Gvern Laburista. Dan qalu l-editorjal tal-Malta Business Weekly hekk kif it-tnejn li għadda l-Gvern stess ħabbar li l-Air Malta kellha tagħlaq il-bibin tagħha. L-Air Malta se tieqaf topera fit-30 ta' Marzu u jum wara se tieħu post tal-linja tal-ajru nazzjonali ġdida KM Malta. Bittama li din id-darba l-affarijiet jimxu b'mod aktar għaqli. L-editorjal fakkar kif il-ġenerazzjonijiet il-kbar jiftakru kif il-gvernijiet nazzjonalisti kienu jaffaċċjaw pressjoni kbira kull darba li kien hemm xi tip ta' nkwiet fl-Air Malta u min-naħa tagħha General Workers Union dejjem kienet tkun minn ta' quddiem biex tikkritika gvern nazzjonalista f'dawn is-sitwazzjonijiet. Iżda għal kontrarju, din id-darba ma ġarax hekk. L-editorjal jgħid li nhar it-tnejn li għadda il-ġurnata li fiha tħabbar l-għeluq tal-linja nazzjonali tal-ajru kienet ġurnata ta' diqa kbira għal Malta. U 30 ta' Marzu li ġej se tqanqal iżjed niket meta mistennija titħaddem l-aħħar titjira tal-Air Malta. Fi kliem l-editorjal dan il-falliment huwa falliment nazzjonali u fil-waqt li Robert Abela wiegħed tranzizzjoni bla xkiel hemm dubji kbar dwar jekk il-kumpanija l-ġdida u se tkun profidabbli kif wedu. Il-Business Weekly esprimiet ħassib kbir dwar il-ħaddiema li preżentament huma impjegati tal-Air Malta u l-fatt li r-rotot se jiġu mnaqsa għal 17 minn 37 li operaw bħalissa.